Nsellmi l-komela u kif għalet superjura il lum għan dak iż-żewġ kwalitajiet l-onesta u s-sinċerita. Um, Ma nafx tiftakrux li kienet fi ktib ta', ta, ta tfal tal-iskola imma din hija storja antika tal greġi ta' żewġ titfal, mhux tfal insomma, żewġ ġuvintur da' monopizja. Da u dawn kienu ħbib ħafna, ħafna ħafna u darba imma pilzi għamel xaħġa ħazina. U ħazina ħafna kienet u inqatat lu għal-mewt. U talab li l-dak li ikkondannaħ għallu imma tini fti ġranet kem mimmur u nara l-familja u n'iġi. U dak għallu ma tarax li muxħantik li titlaq minnaw u teħles il-kastik, Siħbu pizja għallu noqtjien, għallu jekk ma jasalx fil-waqt fil fil il il-ġurnata, għallu jekk ma jasalx fil-waqt fil-kas il-kastik neħdujien. U dak li kien ikkun naħg għallu warrajt, il-pizja għallu mur, għallu imma per fit fil-tali ġurnata titkun għawnek. U għadde u l-ġranet u għasset il-ġurnata li kellu sippu l-kastik l kastik juqtluħ ta' jġifiri. U dam pizja kien għadu ma' U da, dak li kundannaħ li l-damon għallu set jgħadu inti jissa, għallu għal-ftajm kien ekk u namelek. Imma xħin ġew biex nħuħlu ħajtu, jaraw bħal daħna fil-bot u tersa, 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 naw li kien ġej xaħat iġri me ta' res fil-fat kien pizja, wasal nifsu maqtuħ, kien ġara xi u t-tardja ma pasarx li sejdum daqshekk ma jasal u speċi wasal allu wasal jien. U meta dak il-mexxej dak li kien ikkundannaħ ra dik l-onesta li dan bil-libertà kollu kellu ċans li jitlaq ma jirġax Imma kien onest, veru kien għamel xaġa ħażina xi darba, imma kien onest u ma il sijħbu li ma kien jaħti xejn li l-kastiku. Allura b'nifsu maqtuh wasal u meta il dak li kienu kundannaħ. Ra din onesta għal jien ma nistax il-ħajja ta' persuna li hija daqshekk onesta. Veru żbaljat, imma issa urid kemmi onesta. U ħafrilom it-tnejn u għallu jingburi li għan delilek bħala ċitta din tijaj, ċitta din tal-pajistana, jingburi bik għallu u ħelsu mil kastik U dinija storja li turissa ġraċa zattek, jew imma dinja storja antika tal-Griki, zgull li tal-lem imma kemmi sabiħa l-onestan u kem tibni fiduċja finnis nis Ma nkunu onesti, kem il-nis jistaw fuqna. Eh? Li kem tibni fiduċja. ilu grup ta' lima staqsewom, limi dik il, dak il-valur, li mu dak il-valur, li liktar tħossu importanti li jihdu tfal mill-skola. U kolla għalu li jkunu onesti jekk jien ejn student biex ikun onest, jien inħossni l fil-karriera fil U veru, mux tabxen, għax l-onesta u s-sinċerita, għax imorru ħafna ma xurxie. Jien ħafna biex jimbnew ċittadini tajbi, barra naturalment insara tajbi. Is-sinċerita, il katekizmu ta' Knisa Kattolika jajtek, il-verita' i dik il-virtu li bija ujħet juri ruħu veru, femilu kollu, femilu kollu, mela mux bil-klim bis. Jajt il-veru, bi klimu ma jilabx bil-klim, ma jurix xaġa boħra u lan as juri zawx Dik il-verita' li tkun dejjem dritt, tkun dejjem dritt femilek tiki l-verita u s-sinċerita naturalment u li tmur ħafna mal onesta Għaw minn jgħid, il-kelma sinċerita ġejja mill-antik u koll. Għax dik bil-latin għandek sine ċera, iġviri bla, bla xema. Għalix, għax drabi, kienu kollom fl-antik, etnejdu, kienu kollom, per eżempju, vaski jew vazuni tal-fuħar. Ta ta u għal-bejħ. U forsi jolqtu, jolqtu għama il-bejja stess, u un-bat ma jkux tistad biħu, ma l-ma kienu jalqu għom jgħabdu għom u jalqu għom bisċema u jbijaw Imma naturalment, jek din jek xtrajta u ħatta d-dar u fuq il-nar, disa terġa t-inħal u tġi, terġa tġi Allura kien jgħibu l-għom, ċera, jgħifiri, memxema u ma veru u ma ta veru u ma sħax minn emmek jajdu li ġejja l-kelma sinċerita. Iġvri ija xaħġa vera u sinċerita diki, uġveru. veru. Li jinti tajt dak li ju, kem bi u kem u kol bemilek. Fil-fatta għanna żewġ kmandamenti li jimissu dawn iż-żewġ kualitajiet, il-seba kmandament li jiejt la tisraċ, is saħna ti jem fuq il-flus li jitħollok li dem bidarek u jisir ek. Ma mux bis, mux bis, jinti tisra, sa sen jitkallmu ktar, fuqa il-fama Ta jem, jinti jem haffarijiet uħra tissa, tissa tisra il-ħin ta' mux bil-fors flus, kuqa tisra anke, tissa tisra il-ħin. Ma tkunx għed kun onest, per-exempju, għed għal-xol u kapriċċozament ma jatix il-ġurnata ta' xol. Tajjeb, dakiku jat jisra, jisra il-ħin, nuxek ta' l-flubsu u kol, ta' minn ħadmu. U batem il-kmandament liħor, la' tixiet ħaġa boħra. Ejt il-verita, il kmandamenti ti veru edin fil-negattif, imma naturalment jem il-pozittif taħħum. La' tixiet ħaġa boħra, mela ejt il-verita, dejjem, anke meta il-verita jaskomda. Eċe kultant jaskomda li tejt il-verita, imma eħe, dikki, il-sinċerita, li aħna nejdu għaxorta l verita għabu li jaskomda. Forsi se se tibdel li dija ta' xaħat fuqi jek lejt il-verita, eħe, imma xorta irrit nejda. Naturalment, kif se jista' jkun hemm drabi meta inti ikun aħjar l verità ma tingħaġ, ma mhux tingħat il-kelma boħra. Xi darba da Sered Edwin Sandy. kien politiku, politiku Amerikan. Maruf anke għax waqqaf belt insomma. U dan kien hu għala din l-Ingliż. Honesty is the best policy. Ma inti onest, dik għal-aqwa laħjar ħagġa. Tista, tejt per-reżem, tismawo, tejt u forsin dawru naqra minna u minnem, u naddu, imma mentiċ etkun onest. Mentiċ etkun onest. U dik, etta fetwalet anki l-karatru tijak. Mentiċ mussej kollok karatru min tegru. tkun etkun bnidem li javdaq, li ta' minn javdaq. Metta bnidem ikkun suba jħadrit nejdu bil-Malti u sabiħa dik il-kelma, jikum bledem li se javdat, li tista tafdaħ, li tista s-serraħ fruħek fuqu. Jek bledem battum għarf għidba zaħira, mux xanajdu, għax un bataħna morr l-naħa l-ohra bil-Malti, nejdu għidib darba għidib dejjem. U forsi dik mux tal lanqas, eh? إما نسبوا كثر بتقيل، لبني دم لأت ما داها بيك، أت ما قال لك كلمة بهرة، حتى فداك بالبوست أكثر من اللي شهات ليش دابا أو باش نقرا في الكليم، بلا، لأن الكلمة أونستي ذا بيست بوليسي، تايا بيك لنزوموها نزوموها في مخنا، متى تجي باش تداشيدي ناخدو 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 إيا لأوان موت لنمشي، أنا راج كيف سينكونونيز بزن الحاجة. <coughs> kif jenna l-onesta, tegnek fil-karatru tijak, eh? tibni karatru, anke, anke tfal, affarijiet eh? għaffar jidżar, faffar jidżar, kolla nafu, għadiftakru l-istoria, zgur eskunu jajdu eh, ta' meta' dak il-raġel il il ġi biex jatuħ, kien qatel biex sera għatel, u, u ġew biex il-pina il il kapitali, u xtaq jamel, ek, eh, tuħ ċans jamel laħar la la xewqat jaw, xtixti. U da xtaq jkellem l-ommu. U l-ommu dak li għallina, għallina ma, jinn ninsapaw, imħabba fik. Kiku, meta ġib il il dik il-gomma mill-skola, meta ġib dak il-lapis mill-skola, mux tejd li, sew għara, dak ma għandek xbħalu. Kiku l-lum minn ixaw, mux approvajt li l-ħati. U wissa, għara fissi b-truhi naturalment, għaxel eh, ħagġa kibret, u mba t-kun għamina eh, ma kumpanija għazina u da. Imma iġviri, meta il-bnida ma jkun xonest, ija difet fil-karatru tijaw. Eh, u difet u difet għawin fil-karatru tijaw. U għan darba titlifa il-fiduċja unke ta' nis fik. Mux xanajt għatma imbena, ma mux faċ li lan għasli l kif nafom il-ħajja, uġveru. veru. l onestan ten للبنيدة تاتي لبنيدة سنس تا فالور، تاتيك سينس لي إك، تا بيرسونال لي تستسرخ فوءا لي تسوى، إيه؟ جيلناي دو داك الميدمي دا متلوديب، متلوديب، أنك من من لونستا لي لي لي, لي كولو فيها، تنسل أنك سي في البنيدم سنس تا ونور، اه? تا وفوق كلش تاملو بنيدة من تكرو. meta tajt n-integrita u għabnidem sħiħ. Li bnidem ikononist u għabnidem sħiħ. Ija eh? kualita sabiħa mmens. Mbatem, dik li najdula, onesta, sigrita, xieġifiri, li jinti xie kultant. Ma tistax tejt il-verita kollha, u prudenti li ma tgħidix il verita kollha, imma mhux tikdeb, ma tikdibx. Tigdib, u qat jagħtu dan l-eżempju, dan San Atanasju. Da kien isqof. U kien hemm dan għatanna il kredu ngħidulu s-simbolu, s-simbolu ta' San Atanasju. Dan kien bniedem bravu ħafna u għatanna anke jisu l-kredu il il kredu li kien għamelu. Imma kellu ħafna dewa, kif nafu, għax minn ikun su ġdrittum bat, l dewa. U dan sanatanasju, darba kien għet fuq xmara. Imma kien, ma kienx li bes ta' kien li bes pajzan. U ġiddajsa, oħra ma ġembom, u għalulu Rajtu l latanasju naturalment, ma kienu xjafuħ me kien kienu jafu u fars kienu mqabdi anke biex jamluglu xaħġa. U dak, ma s-tax xħedilom, muxien, jau, għallu ra xqallilom, għallilom, għaw kien tilu, għaw kien, u dawk, kienu stess, eh, muma ma kienu qatraħ me u dawk tel u jifilhu jġru biex jgabduħ min għalijom, u wo kellu ċans jitlaq xjallimna san Atanasju f'dil ħaġa li ikunem affarijiet li jinti ma tistax tejdom u zommom. Anki jek bnidem kultan sfortunatament, s-sipnis li jibdow jisaqsakum s li jinti risposta taħħa tkun tafa imma ma t-ixtiqx u forsi ma tkunx prudenza li tejda u koll. Forsi tafxa ħagħa b sigrit li mandik xterrepetija. Allura, blidem turriħ b'mod polit, eh? mux t eh? imma xi darba tista tgħid ma nafx, ma nafx għalik, għax jien naf ma nistax ngħid. Ma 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 nafx għalik, ngħid ma, nafx. Ma jimpurtax hekk, eh? jekk bniedem m'għandux dritt għal risposta għal-risposta tal-mistoqsija li qed jisaqsi. Għax id-drabi, sfortunatament, insaqsu mistoqsijiet li ma' drittin dritt inkunu nafu risposta taħħom. Allura jek kien daqsa kien prudenti li insaqsi dawk il-mistoqsijiet, ma' nix għalfen li kompromet il-xaħat biex li xaħġa li ma' jishtiq xiejdi u ma' jħos li għandu jajdli. Allura bħal-sa għatanasu. Dan għallum għaw kien ta' ftit id u dawk u Min li jom se tal-isfel fi xmara u kellu ċans jahrab u ma jisibux. Dik najdula onesta silenzjuza. Eh? Silenzjuza. Ġifiri, ekin onest, ma mux dak li ma kellu xiejt. U dik emposta, xidrabi eh? ikun posta. Issa, ximur kontran il-verita. -il għanna il-ġudizzju temerarju, din kelma naqrat tqila imma sfortunatamente namluwa. Ġudizzju temerarju, meta jien naqbatu min ar-bazi. Dik marretem biex ta' melek, jow dak daħalem biex ja' melek. Mandi ma, ma lebda dritt, eh? Mandi ma xalfejn, il-ġudizzju nħalluħa l-alla, din najdu kemm il-darba. Eh? Il-ġudizzju nħalluħa l-alla, għaxan la' jaff kollox dwarna Anke ki għoddim għazbal forsi jien, għas jien ħatja daqs kem jien, għax dak li ġrali, għal dak li ġrali, fuq il-ħajja li kelli passata wek, ma' xħatja ħatja kem għed t-taxsepint, per eżempju. Tajjeb, il-ġudizzju temerarju sfortunatament huwa ħafna miflu, xmeta jien, niddaċidi, namil ġudizzju, niddaċidi. Ħaġa <hazja> li fuq in-nies fuq ħaddieħor. Li mx iktar war, mbagħad meta ngħidha, meta ngħidha l ħaġa perżekin naħsebta fil-għala, eh, u naqnibni argument. Dak mhux tajjeb, xi ħaġa li tmur kontra, -il kontra il eh, li li l verità kontra s sinċerità Il-gideb, li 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 gidba li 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 jekk ħaġa man li kxtejda għamel mot li ma tejdiċ. Imma mux ti Kultant biex nifranka forsi li forsi ma nidirx ta' sekk batuta jew u nikdeb. Jekk ma ta' milġi, il-gdeb, il-klimbiħor. Anke fuq it-tfal, jien kont fl-għallima, insomma, fizmin, U kem kont ninkwieta, u redim, ment, jifranka, tifal, ha, ma najdina il l din jekk il-tifel ma melxu l-homer kapriċażament, mux tivvintalu għidba biex min li franka l-kastika, għaxan jek ji frankax, imma t-tifel xa talima kera ħafna li biex ti franka xinaqra trabil, ejt kelma boħra. Issa dik il-lum jamela l t imma da pittadi jamela lilek. Allura, l-izbaħ nalmu kif għal dak il-politiku, għanis honesty is the best policy. Għalmu jajt il-verita. U jekk ħtijati per li ma' xeħumek, għumek, il-konsegwenzi. Ma' mħx tivvintalu l-isku zajnt, jaw tivvintalu l-gidba jint biex tifrankalu kastijt. Għad. Itfall, għad. Għax, skużawna ħanajt dan il-proverbju, min jobżu għas-sema u ma tfalek ekku, jek kint tajtom ħil ta' ħazen, serra ħrasek li dak se jibqa' jikber, se jikber maħħom. Aħsib, u anke tajjeb un jek inti tajtom ħil ta' tajjeb se jibqa' jikber maħħom u koll. nevitaw, għallib ebda raġuni ma' nejdu kelma boħra, u ma tfal, ma tfal iktar u iktar. U anke li tfal, anke tfal, per eżempju, Waħda nanna kienet qed tirrakkonta كلا كلا بنتا من برا وكلا طفله زايره سو ما تشا خمس سنين و بنتا قالت لها ماما مامنيش ضرب ما, ما زومنيش نقرا ضربه فرسي نخرج نقرينا والراجل وهنا قلت لها ما لا ودان لمبركين فلوك ما الطفله قالولا اسمها هي الليله ستكون مننا وكانت تقعد الطفله ابدو وما قالولا شي نسكاباو كانوا ادنا نتنا نتا بارسي ما رجيبو شاجم الكروتسو U dittif tifla għom bida għad dil-ħin, ma sabitomx, dittib tibki Unnanna għaltilajina insomma taf kif nibda għun għamlu għahla, għaltilajina għan, għaltilajina ma għamlu, għaltilajina ma ujinkikol mami għaltli li ridi uħarġu. Uħedam, għaltilajina għan, għaltilajina snin ma għan, għaltilajina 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 għan, li għandhom għaltilajina għan, għaltilajina għan, għaltilajina għan, għaltilajina Kiku, għomma spiegħatila, tajdi la, sallum ta' U tfal jifmu, għafna drabi, dak l-nejdu bl-ingwis we underestimate. Ma' nirealizzawx kem veru, k l om jifmu u jadċettaw. E, Uniprufaw jisun għaddu mill-bib mil ta' għaraħan jiteg. Il-malafama, il-malafama fama, il fama ta' jikollok tkun taf xaħġa šahaja, fuq xaħat kera u xerrida. Jek taf xaħġa kera fuq xaħġa zomma li, jek men bżon nikun jafa l-persuna l-ohra. Ta' jek bħax jek men bżon nikun jafa, ħajkun kun jafa. Ma jek men bżon li kun jafa, għal fejn xerrida. Familja di Malta, ta' familja, kellom s-sirum jgħat fil-facilita korrettiva. Għamil il-term tija u U u reġana mal familja U d biex ma t-faltaħħom ma jġuġbulid, ek, jibdlu il-raħal, imorru krew ximkien iħor. Xaħat ta' min għarrafu, minsom għarraf jaw lilu, jaw lila, Fradda ta' salib, fraħal Kul kull kien jaff minn ġew dawn n nis iġifiri ħadu kedda bħal dik u reġaw krew u ġarrew u għek biex it-tfali kunu msikken nifrankaw il-bolijin għanki l-skola u u bidlu r-raħal u bidlu d-dar u krew ximkniħon. U xaħatar u beda jxerit il-kelma. Issa kiko dik il-persuna kienet minn kienet. Għal etħalqa u zammitu għalija. Għal ix kellom jirġaw biex nejtek istan pawlom din il-ħagġa fuqom. U jibqaw isom kundanna fuqa, fuqom, dil-familja. Tajjeb il-malafama, metan kuna nafu xaħagġa, jek kem zon tinaħt, imma flambijent li jem zon tinaħt. Tinaħt. Mux, jissu pjeċir li nxerdu xaħġa li mem tkun kera u nuqodun ejduwa. Mba batem il-kalunja, l kalunja għare, l kalunja jie meta tkun mux veru u xerrida. Nnaf, nxerrit li dik il-persuna hija għamlet ekk dik hija l-kalunja hija ħaġa kera ħafna, kera ħafna il kalunja U tagħmel ħafna ħsara. Il-bniedem titfgħu mit-sena lura. Meta int gdibt fuq persuna u t xerrida daqslik kieku veru. Hija xi ħaġa terribbli l-kalunja. San Filippo San Filippo kien ħadem ħafna f'Ruma, kellu hekk kien saċerdot u kellu karattruħelu ħelu anke film u fuq u forsi ġili forsi rajtuħ. Ma' fos la' farit li l-taqqa dan. Darba, kien emmara, fej kien ek fil inħaw li kien, kien emmara. Xoħla kien u xoħla, għamli tuj. Id-dur u t paċ u t paċ u t t-paċ-paċ fuq il-nis la' u le' minnaħal uħra kikollum najdu la' rajter. L-għam taħħa probabli jek kikun l-lum. أو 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 تعيط. تعيط أو أو و و و و الاولين نسمى و و صم صنف البونير كان ياف بيا ديال المراو كان ياف كم اتام خسارة كم اتام خسارة خط كان يهلس من السينا الورا ضربة على مو جيجا نتفا وجبيل وديك خادت بشر قال ترى ابدنا نعمل شهان جس بيت شهان نعمل له ومرت نسمى و و و شاتت جيجا اتلتا نتفتا وهادت مبات الله شامل بالريش التوام اياد الله لسا جنى تاريخ شردوا او هرجو وتي الريش مبات قد الزمن ورجع الله قال لسا مو رجع جبر ذاك الريش قلتوا نجبر الريش قلتوا ذاك الريش كيف سنجبرهين انا ذاك سكيه ورسه تجبر الخساره اللي عملت بسينك الدور مال الهاوي كله وتيت وتيت فوق ديكه فوق لهره Għallad għasekkiħor, għan nispera din il-marang, it talima ħadita, li mandiċ t-għot paċ paċ zzejjed fuq ħattiħor. Il-ħazin, il-ħazin specialment, il-tajjeb billi najduħ, jek kun sejam il-ġit, najduħ, ma l-ħazin leħ, l-ħazin nuqaduħ għafna t-tenti, jek s-s-semmi persuna, uħġ taqbat wahli la lajbil u tajdujna l-ftit, dakinti l-ftit jimmultiplika ruħu. <coughs> L-onesta anke mux biss li xandar il-verita, iżda anke li titratta ma l-oħrajn b ġust. U għamlek għanna storja ta' San Konrad ta' Piacenza, Piacenza u għapost italia u kienem dan Konrad. U dan kien sinjur. Kienu għabimura l-kacċa, U ma kienx jimorru waħdu, kienu jimorru u u sħabu somma għal kacċa minn dawn il nobel il-nobil people ek somma U dan, u darba għabdu naqra nar. Forsi anke biex jattiraw il-bejja minn somma li jkunu għedin jikkacċjaw. U dan il-nar, ta' fint, għal-pissi beda jishteret, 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 u għasal sar-raħal, u għamil ħafna xsara fil-raħal, ħafna xsara fil-raħal, u sadan it-tant u maqabdu u btelqu lejn id-dar. Imma Konrad sema, sema xkin ġara li dak nar baqa jixteret, ħafni ktar mill-immaġina u u kem għamel xsara. Fuq kollox kien weħel li għabbat il-nar raġel għanna għranzjan li kħet jġbor xaħatab. Weħelu man nistarraħan ħazbu li ju għabdu dakin nar Allura, jilu għal-mewt il-dan l-ansjal. Meta kon rat sema għal-leħ, għal-di mux ġustizja, Allura, mar għarreċi ġifiri u għal-isma. Jien u sħabi għabadniħ dak-nar. In n-nistarraħal, għall titħallasna ta' din il-ħsara kolla li għam liġrata unnek. U biex ħallasom kellu jom fuq, su kien sinjubri ġifiri sew. Ma jom fuq kull ma kellu, saħan sitra anke d-dota tal maratijaw Biex ipatti u jħallasom tal-ħsara li, uh, li kien għamel il-nar u ma maqabdux eh, biskop u ġveru li u ma għal kien għabduħim ma l-nar aħna kolla nafu u ġveru. Kif jġri Specialment fis-siġar u jekk d-djeri tal-injam. Allura, imma għal, eħe, aħna, miex ġustizja, miex onesta li jeħel da kraġa l miskin, li ma kellu lebda tort, tort u għatijaj ta' tasħabi. Allura, dam, biħkul ma kellu, ftaqar, bħaddaħal għal, dħal fil għal għalek, għalek għal li besek dik il-libsa ta', ta patri. U biex infatti għal-ħsara li kien għamel, u li kien għamel, u rrajt, mux għal-tapposta, e, imma xorta, ma' seta' xaħalli li b'nidem jħel imħabba e, biex jifranka l-kastiku. Iġifiri l-unistija, mux biex xender il-verita, immanke ke li titratta ma' l-oħrajn b'mod ġust. Unnek l-san, Edward the Confessor, ek, ekku il-titlu tiegħu dan kien re Ingliż isu elf u xaħġek. Dan u kol, għara eh, kem kien onest, meta sar re, sar ta' uħrigal, ta' insomma, s-sudditi tiegħu ta' rigal U dan sar jaf, li dan il-rigal inġabar minn għand kullħat, minn għand il-ċittadini, u kien jaf li mux il-ċittadini kollha, sinjuri, kien hemm minnu u middera kienem min għamel naqra pressjoni fuqom biex anki u ma jikkontribuċu, meta sar jafek għalle, għallom le, għallom da, mux ħanżom mujin, erġaw irriturnaw, erġaw irriturnaw dan il-fluss li ġbartu, minn għant minn ġibtu għom. Eh? ma nistax ingawdi fuq minnu batut, anke meta sarre fil-, fil teżor ta', ta saltna da', da storiko ta' iġifiri, mux sab ħafna l-om koffer sekk, jisom kaxi tal fluss insomma ma mim li għabel, dak izmin, għat nsemmu fu 11 sanilu, dak żmien ġifiru ma kienġaw ċekkiet u kardzu għek, l-flux, flus, ġifiru kienu jkunu, għallu għasab ħafna flux, għallu għam daw xifluxu dal-flux għallu. Għallu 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 U ba' biex jisir xieħħaġa, per eżempju, jimbena pont, jew jisir bridge, ek, jisir xie proġett. U speċi dakke, jissa talas u ba' jina l-ġibrottax, għallom ba' jitu t-ġibrottax, għallom jieqet nara, ek, fuq kull kaxxa, fuq kull kaxxa tal-flus, għallom dawk il-flus jitqasmu l-fora, jimman diċi l flus li inġabru meta l-iskop taħħom min li l-iskop taħħa s spiċa. Għallu merġaw qasmuwa. Issa qasmuwa. Li jiem qasmuwa min l-fuqra. Fil-fatta għalekon konsoma baqad bit-titlu di konfeser. Imma dan jubri. xek, il-kem misabija l-onesta. Issa sammina nis li l-om li jeshu. Imma l-lu mim li jim ta' kif għannan nkunu għanesti. U kif għanna nkunu sinċeri. San Francis de Salis kien jgħid hekk Kien jgħid kun dejjem ġust femilek, poġġi lilek innifsek minflok il-proxmu tiegħek. U di veru. Jagħti dak l-eżempju, jgħid jekk qed nixtri xi ħaġa, ejja nikkonsidra li isni qed biħ U jekk qed imbieħ, isni qed nixtri. Dik li bl-Ingliż ngħidu u ngħidu bil-Maltu wkoll ħanajda bil-Malti, li titħol fiż-żarbun ta' tiħor, eh? li jinti tħos da, li fat li għedha nixtri jisni għedha mbiħ, u jek għedha mbiħ jisni għedha nixtri. Dak jajnlek biex jinti l-persuna l-oħra tifima, u eh? tifim il-situazzjoni taħħa, u li l-ek n-nifseg bis mill-għajn entijak taħtikas kif għedha tħossa l-persuna l-oħra. U jajtek, intu tfittax l-interess tal-persona l-oħra u mux tijat, tista t-tider li isak ġifa li edha tfittax l-interess taħatiħor. Ista fil-fat int għed t il-barka tal-la fuqek. Għad ma seta għad la fil-ġenorezita u l-onestan, seta timlik paċi interna li blebda monta flus ma t-istax t ġifiri, forsi tider u da San Franġis desal, si għelik forsi li jisak ġifir jekk inti l-interess tal-persuna l oħra imma lebda għammon ta' flus, muma sejtuk il-paċi ġofik, da' kapaċi t-tik l u l-barka li għalla jisħet fuqek. Issa, kif insir onesta? Billi pratika l-onesta? ibda minnek nifsek jekk għamil żball ammetti. Mhux nibqgħu insostnu no, xi kultant ġinna mhux bejn il mżewġin biss tiġri din ta' tiġri anke fuq il posta x xogħol tiġri ħafna. Għamil żball u nara kif li jisni ma' milx jew li mhux ma kienx torti għaj u naf li kien torti għaj. Eh? Mela, jekk rid ikun veru għanasta nammetti l-iżball, nammetti l-iżbalj kun onesta malla, ammetti li jinti għandek bżonnu għal kollox. U kun onesta mal oħrajn u li dejjem nejdu l-verita. Għan nisbitċa dis sentenza, għara. Ta' għana ija l-aktar soċjetan, sinjura fl-istoria, ġifiri, din għet globalment, ta' mad dinja kolla, ġifiri, dan izmin u għanke kien ħarsu għahna, Fidna nittana u għekem d-batijiet, f'kull kualitat xol, jek bennija kienem ċertu d-batija, jgħek b'dijwa kienem ċertu d Kellek ħafna d-batijiet. U għal-assoldi, propju għal-assoldi kienu jgħadmu, mela, tana il-iktar s sinjura fl-istoria. Izz-daw kol wahda li mill as-ġusti u nesti. Bis jekk individualment u bħala nitħabtu biex inkunu għanesti, nistaw nifmu dak li għalinna ġesu. L-verita teħlisna. L-verita teħlisna. Ġifiri tamilna liberi. it-tina l-paċi. Jekk int ħatkun għanesti, jekk int setkun sinċir. Sej kollok il-paċi. Bil-kontra jista tista tkun il-gwadanjajt ħafna f-fariet, tista tkun il-ħat, fe post il-ħat, imma mussi kollok il-paċi. Għax taf li dak ma jisħolokx. Ija l-onesta u s-sinċerita li sejtuna l-paċi. U kif għetjajt għonek? Li bħala s-sċeta nitħabtu biex nkunu onesti, jistaw nifmu l-verita taħlisna. L-sinċerita u l-onesta.